u jirbaħ Nathan Lixwiereb, jirbaħ il-Grand Prix ta' Double Trap. Il-logħob Olimpiku ta' Londra jinsabu ftit ġimgħat il-bogħod, avveniment li iżda ġik min iwis għal Nathan Lixwiereb. Madankollu fl-età żgħira ta' 15-il sena dan iż-żagħżugħ diġà qed iħares il-qudiem għall-logħob Olimpiku ta' 4 snin oħra fil-Brażil. Nixtieq dik naħseb ix-xewqa ta' kulħadd li jmur l-Olympics ta' kull atleta. Nixtieq li jmur l-Olympics, jiena nixtieq imur issa u nixtieq imur ta' 18 sena f'Brażil imma kollox f'ħin u f'waqt. Fi żmien li ġej, Nathan huwa determinat li jikseb aktar esperjenza permezz tal-kompetizzjonijiet illi jmiss jieħu sehem fihom. Ma issa għandna ħafna kompetizzjonijiet, European Championships, World Championships, fadal ħafna affarijiet u dis-sena. Waqt l-avveniment tal-bieraħ fil-Bidnija u li xandar dirett fuq wan, Nathan Lixwiereb kellu prestazzjoni brillanti fil-baraġġ finali meta laqat il-50 plattina. Ma kienx faċli għalija, imma mortajt is-sem tiegħi. Forsi ma kellekx dik il-pressjoni li forsi kellhom tiraturi oħra jista' jkun ukoll? Mhux jista' jkun, naħseb dik li ġara jiena mort hemmhekk biex ħadd pjaċir għax jiena kif qed sew inti qed għandi 15 sena. Mortajt semi. Nathan Lixwiereb din il-ġimgħa stess jitla l-Italja għal kompetizzjoni oħra tat-tazza tad-dinja simili għal dawk li kellu fl-aħħar ġimgħat ma' William Ketkuti fl-Istati Uniti u r-Renju Unit.